Il-Ministru tal-Finanzi spiċċa jħawwat fin-numri tiegħu stess għad-detriment tan-negozji Maltin u Għawċin. Da meta fl-aħħar jiem prova jattakka l-proposta tal-Partit Nazzjonalista dwar it-tnaqqis fil-VAT għas-settur tal-catering. Bil-Ministru jispiċċa jikkontraddixxi ċ-ċifri li kien taw stess ftit ta' xhur ilu. VAT for restaurants from 18 to 7%. The cost of that, and I don't know how one can even justify that with the population at large, and I'll say why. The cost of that is 80 million. 80 million. Li jekk ir-rata tinżel għal 7%, il-Gvern isofri tnaqqis fid-dħul mill-VAT ta' 143.1 miljuni. Fi kliem sempliċi, akkosti li ma jaqbilx mal-proposta tal-Partit Nazzjonalista, Klaj Karwana mhux qiegħed jaqbel man-numri illi qed jikkwota huwa stess. Dan wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qiegħed illi naqqas ir-rata ta' VAT għall-istabbilimenti tal-catering, kiosks u ristoranti minn 18% għal 7%. Lura f'Ottubru 2025 ċoj 5 xhur ilu biss, il-Ministru Karwana kien qal ma' Times of Malta illi jekk il-Gvern idaħħal din il-proposta se tkun qed tiswieħ 80 miljun euro. Iżda tul il-jum ta' tlieta 22 ġimgħa wara, spiċċa jgħid li din se tiswa aktar minn 143 miljun euro. Kważi id-doppju. Diskrepanza ta' xejn inqas minn 60 miljun euro li jkun ifisser illi l-ammont ta' VAT miġbura sploda b'madwar 79% aktar fi ftit ġimgħat. Taħwit u numri mhux ċari u fl-aħħar mill-aħħar l-unika ċertezza li hemm illi il-Ministru Klaj Karwana u l-qbija tal-Gvern ta' Robert Abela ma jridux jinaqsu ir-rata ta' VAT lil dawn l-eluf ta' negozji fejn diversi minnhom huma negozji tal-familja.